قبلهم على النيل هون. مرحبا لانو الشوتر تا السب في العشية فين نجيبو مستيدنا يوم مستيدنا لو مانا للمين سابيانو ليا organizzatrici tal funerali u ħammur bl-ewwel mistoqsijiet il-qu 5 minuti issa. Kif iddeċidejt li tagħmel din il-biċċa ta' xogħol? Minn spiżjara għal funerali u xi xogħol fadbejja. Lele, x'taħseb? Hija vokazzjoni. Vokazzjoni m'hemmx tiddeċiedi, kien hekk xi ħaġa f'qalbi li jiena ridt li niffollowja xi tgħid li qalbi. U inti studjajtu ma da xogħol, le? Ekku. Jina spiżjara speċjalizzata fil-mowt, fit-tanatoloġija. Allora, nizzel, waħda. X'inhi l-iktar parti favorita tiegħek f'dak li tagħmel, jiġifieri job satisfaction, minn fejn tieħdu? Min-nies, in-nies inħobbhom ħafna. Femna malaj. Hekk, nieħu gost inkun magħhom u ngħinhom fl-agħar mument ta' ħajjithom. So, prosit. Aw kompetizzjoni f'dal ġob. Le. Le, sarkastika. Iva, u x'hekk tiġi? Ħafna, ħafna. Però jiena ma rridx ninsa ma li nkun qed niftaħar għax assolutament mhux imma jiena l-unika waħda li jiena speċjalizzata biex nagħmel dan ix-xogħol. Studjajt għalih. Eżatt, bl-expertise li għandi, jiġifieri l-unika waħda li nagħmel ix-xogħol ta' funerali. Għaxtrejnjata. Nimmaġina li n-nies jitolbuk ċertu affarijiet li forsi jkunu strambi. X'inhi l-iktar ħaġa stramba, l-iktar talba stramba li għakellek għal-funeral? Jiena f'Wi-Fi, open bar. Ice cream truck. Ice cream truck. Mela, Vant Angelati, dan persuna li ħallina wara marda terminali, insomma. U ma kien jkoll xejn, ovvjament jitilfu l-aptit, ħlif ġelat. U ridna li b'xi mod indaħlu dan il-ġelat fil-funeral tiegħu. Ġmiel. Kemm idejquk jew jiritawk nies li jgħidu l-omor anzi ma batix? Jiritawni. Imma naf li għax ma jafux x'jistgħu jgħidu msieken, m'hawnx biżejjed għarfien. Tipo x'għandek tgħid lin-nies li għaddejjin f'dan il-momenti? Fil-verità nagħta buda. U x'inhu l-etikett minnaħa tiegħek? Inti trejnjata tajjeb meta tiġi biex tiltaqa' ma' xi ħadd li għaddej minn din l-esperjenza. Kif isir l-approach? Eżatt. Da hemmhekk fejn jidħol l-istudju tiegħi fejn jiena nanalizza s-sitwazzjoni, nara l-familja minn xi xini għaddej jekk hux minn xokk jekk kienux qed jistennew il-mowt fil-familja tagħhom, jekk kienx xi ħaġa li rieda bħal suwiċidju u nimxi bl-skills li jiena studjajt. Dejjem bil-kalma kollha u bil-ġenwinità kollha. Inta qed tingħalet tkun biża ħafna, kull ġimgħa, kull ġurnata jkollok diversi funerali. Ġieli ħawas funeral ieħor. Le, u għalla ħares. Emmek fejt jinnu tamlu funeral tijie, għax nġennen? Mijaf, njom sidi. Bħala kanzunetti, xie tolbu l-Maltin waq funeral? Ikolli nejt l-iktar request hija li you raise me up. You raise me up. Jħobbuha. Jħobbuha ħafna. U sa naħseb daħlu daw tal-futbol u affarijiet tiegħek. Imma ma nistgħux fil-knejjes għax mhumiex tal-Knisja. Imma dal-aħħar qed ninnota li qed jintalbu ħafna ta' kantanti Maltin. Ma nafx kif nistax. Tina. Eżempju, intlaqt ħabib ta' Kevin Borch. Bla tarf ta' Kevin Borch. Għadd li mhux tiġied biss jagħmel. Waqa'. Mela, dan huwa business. Bħala persuna, inti tipprova tabsel jes ma dak tabut isbaħ minn da. Le. U min jaf li vera m'iniex hekk. Jiena ma nħarris lejh bħala business u ngħidha Buċċi minn quddiem. Kieku rrit namel biznis, kon nibqa' fil-farmaceutika. Fis-sens, ovvja rrit naqla x'nikol. Imma ma żinġ biex namel ta' xogħol ħabba l-flus. Żgur li le. Jiena nimżomm il-budget ukoll ta' nies. Eżatt, jiena naħdem kull budget. Jekk hemm xi ħadd jgħid din irrid l-aħjar, ovvja ħanu rik x'numa l-aħjar, imma jekk hemm xi ħadd jgħid li isma' nixtieq inżomm mal-minimum, jiena stess ngħidlu mela mur għall-iktar diċenti ma nekkx għalfejthom fuq ħafna msomma. Il-pjaċir tiegħi dak. U l-aħħar waħda. Għamennija. Mela, li da li tara, naf li trejnjata, ma li tara dawk li mwiet kollha funerali u d-dimet nis jibku, ma taffetwak ximma, u jek taffetwak. X'tagħmel biex toħroġ ftit minn dik id-dinja? Intom temnuni jekk ngħidilkom li jien innum persuna aktar ferħana milli kont qabel nagħmel da x-xogħol. Tidher ferħana tidher. Veru, tidher. Thank you. Le, ferħana għaliex inti tara li mwiet kuljum, ma tistax tinsa li inti ħadd tmut ukoll. Mela jien nagħżel li x-xogħol ikun reminder biex jien ngħix
ħajntu to the full. Namel nista. Ġej maħħadik nazem, ma tista zzeċej. Mela niqfu għen. Prosit. Grazzi. Ħantuk il-beġu feċjali ta' shooter biex zomma rekordju tagħna. Thank you. Per-kassi jekk immut lek jien il-bisir għal-funeral. Right, nirid noħodha ma' notes ħalli ma' ninsiex. Ideali li ntaqgħu tiegħek u ntuma nintaqam jekk hemm jista' jkun. Imma fil-każ, grazzi. Grazzi intkom, grazzi l-istedina, grazzi. U jekk għandkom xi ħadd f'moħħkom ibgħatulna hawnhekk biex nġibulk. Is-Sinjura sa' pjanu.